كم ينهاي يأتي المولاي الموت على ميدنا ينامر يزدا يعجبني لهرجالونا نتري هزينا ويبدا يش Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-mulej ma'kom. Edin fi żmien sabiħ tar-Randan fejn il-liturġija tenna ngħixu serenament dan iż-żmien f'mixja lejn lejt fejn inġeddu il-fidi tagħna. Anke llum għandna tama kbira li jagħtina l-mulej bil-proġett li għandu fuqna, kif nisimgħu fil-Vanġelu. Biex nilqgħuk bil-qalb u berf il-kelma talla, narfu ħtijietna u nitolbu maħfra. Int salvazzjoni ta' min jittama fik, mulej ħnina. Int tama ta' min imut fidejk, Kristu ħnina. Int Irena tal-qaddisin kollha mulej ħnina. Ħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Il-udisa din nofruha għal Johnny Enriquez u Ernest Day. Nitolbu. Ħares mulej lejn din il-familja tiegħek u għamel li r-ruħ tagħna titħeġġeġ b'xewqat tiegħek. Aħna u nitradlu u nżommu l-qiegħ fil-ħtiġijiet tal-ġisem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix fi saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Levitiku. Il-mulej kellem lil-Mose u qallu: Għajt lil ġema kollha ta' Ulied Iżrael, għandkom tkunu qaddisin, għax qaddis jien il-mulej Alla tagħkom. La tisirqux, la tiddowx b'kliem bieħor, la tqarqux b'xulxin, la taħalfux b'ismi fil-gideb, lanqas ma għandek iż-żeblaħ lill-isem Alla tiegħek, jiena il-mulej. La taħqarx lill-għajrek u lanqas tisirqu. Iħlas tal-ħaddiem mikri ma jibqax għandek sa filgħodu. La tisħeġġ li trux u la tqejjidx tfixkil quddiem l-agħma, imma tibża minn Alla tiegħek, jiena il-mulej. La tawwiċ fil-ħaq li tagħmel, la tħares lejn wiċċ il-fqir, lanqas ma tweġġaħ lill-kbir għal wiċċu, imma tagħmel ħaq mill-proxmu tiegħek fis-sewwa. Tmurx ix-xerret qlajja fuq niesek u tqumx kontra demmajrek, jiena il-mulej. La tbejjiġ lil-ħub f'qalbek, imma lill-għajrek wissieħ u erġa' wissieħ bit ma tkunx ħati tiegħu. La titħallas bidejk u la żżommx f'qalbek għallu li tniesek, imma ħobb lill-għajrek bħalek innifsek. Jiena il-mulej. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Il-klim tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja. Il-klim tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja. Il-liġi tal-mulej perfetta u tagħti il-ħajja. Ix-xhieda tal-mulej isewwa u tgħallem lil min ma jafx. Il-klim tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja. Il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Il-kmandamenti tal-mulej safi u jdawwal l-għajnejn.
Il-klim tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja. Il-biża tal-mulej sinċir u jibqa' dejjem. Il-ġudizzji tal-mulej sewwa u msetqa għal kollox. Il-klim tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja. Ħajkunu milquha quddiemek klim fommi u ħsieb qalbi. Mulej, blata tiegħi u feddej tiegħi. Il-klim tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja. Inqumu għall-Evanġelju. Gloria tifħilek Kristu. Gloria tifħil lilek Kristu. Issa u żmien it-tajjeb, issa u jum is-salvazzjoni. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: meta jiġi il-min il-bniedem fil-glorja tiegħu bl-anġli kollha miegħu, imbagħad joqgħod fuq it-tron glorjuż tiegħu. U qudiemu jinġabru l-ġnus kollha u jifridhom minn xulxin bħal marraj jifred in-naċ mill-mos. In-naċ qiegħdhom fuq il-lemin tiegħu u l-mos fuq ix-xelluk. Imbagħad is-sultan jgħid lil dawk ta' fuq il-lemin tiegħu: ejjew imbirkien minn missieri, ħudu b-bir tagħkom is-saltna li tħejjed għalikom sa mill-ħolqien tad-dinja. Għax jien kont bil-ġuħ u tmajtuni, kont bil-għaġġ u sqejtuni, kont barrani u lqajtuni, kont eri u libbistuni, kont marit u ġejtu tarawni, kont fil-ħabs u ġejtu żżuruni. Imbagħad iweġbuh il-ġusti u jgħidulu: mulej, meta rajnek bil-ġuħ u tmajnik, jew bil-għaġġ u sqejnik? Meta rajnek barrani u lqajnik, jew eri u libbisnik? Meta rajnek marit jew fil-ħabs u ġejna nżuruk? U s-sultan iweġibhom u jgħid: tassew tassew ngħidilkom, kull ma għamiltu ma' wieħed mill-iżgħar fost dawn ħuti għamiltuh miegħi. Imbagħad jgħid ukoll lil dawk ta' fuq ix-xelluk: morru minn qudiemi misħutin bin-nar ta' dejjem li tħejja għax-xitan u l-anġli tiegħu. Għax jien kont bil-ġuħ u ma tmajtunix, kont bil-għaġġ u ma stqejtunix, kont barrani u ma lqajtunix, kont eri u ma libbistunix, kont marit u fil-ħabs u ma ġejtux iżżuruni. Imbagħad huma wkoll iwiġbuh u jgħidulu: mulej, meta rajnek bil-ġuħ jew bil-għaġġ jew barrani jew eri jew marit jew fil-ħabs u aħna ma waqafnex miegħek? Iweġibhom imbagħad u jgħidilhom: tassew tassew ngħidilkom, dak li ma għamiltux ma' wieħed minn dawn iż-żgħar anqas miegħi ma għamiltuh. U dawn imorru fit-tbatija ta' dejjem u l-ġusti fil-ħajja ta' dejjem. Il-kelma tal-mulej. Kemmu sabiħ dan iż-żmien tar-Randan. Għaliex iġibna daqsxejn f'sensina biex narfu id-don kbir li Alla qed jagħtina. U dalgħodu x'qed jgħidilna? Qiegħed ifakkarna x'inhu l-proġett ta' Alla fuq kull wieħed u waħda minna. Għax il-proġett ta' Alla billi Alla huwa mħabba huwa proġett ta' mħabba. F'liema sens proġett ta' mħabba? Għalax smajna
jgħidilna hekk: ejjew imbirkin minn missieri, ħudu b'wirt tagħkom is-saltna li tħejjiet għalikom sa mill-ħolqien tad-dinja. Aħna imwildin minn Alla mill-eternità. U t-triq tagħna hija lejn l-eternità. U din l-eternità hija fejn jgħidilna ejjew imbirkin ħudu wirtkom din is-saltna. U x-saltni? Il-ġenna. U din il-qari li smajna llum kemm fl-ewwel qari u hawnhekk jgħidilna mod prattiku kif nistgħu ngħixu skont il-ħseb tal-Alla biex ikenna garanzija li postna huwa l-ġenna. U din hija l-isbaħ ħaġa li jista' jkollna għax Alla kif tallimna fil-katekizmu ħalaqna mill-imħabba tiegħu biex inħobbuh għall-eternità. U din l-eternità tibda propju minn ħajjitna. U din il-ħajja tal-ġenna nistgħu ngħidula tra virgoletta f'din l-art, fil-ġenna tal-art, jekk ngħixu skont ix-xewqa ta' Alla. Alla ma jobbliganiex inħobbuh, imma jurina dejjem l-imħabba tiegħu li ħalaqna jenna biex ngħixu moqogħdin miegħu u biex naslu fejn qiegħed. U din hija tama kbira li aħna għandna li nistgħu ngħixuha millum. Meta ngħixu skont il-kmandamenti ta' Alla. Hawnhekk jagħmlilna daqsxejn ta' eżami ta' kuxjenza bejn dak tal-lemin li huma l-maħbubin ta' Alla u dawk il-misħutin tax-xelluk. U min huma x-xelluk? Huma dawk l-anġli tax-xitan. Għax qalilna illi dak l-infern inħalaq għal xitan u għall-anġli tiegħu. Mhux għalina, imma noqogħdu attenti għax nistgħu nkunu wkoll anġli tax-xitan jekk ma nagħmlux dik l-imħabba dak il-kmandament li ħallina biex inħobbu lill-Alla qabel kollox u nħobbu l-proxmu bħalna nfusna. Jiġifieri Ġesu jaċċar. X'ixtieq? Immaġinaw kieku aħna ma nex fid-dinja kollha, imma fl-ambjent tagħna speċjalment aħna nsara, speċjalment li aħna dan iż-żmien tar-Ramadan nippruvaw ngħixu ftit iktar aħjar u biex ngħixu aħjar. L-imħabba f'relazzjoni ta' mħabba maħudna. U l-qari li smajna nirripeti jgħidilna prattikament kif għandna inħobbu lil xulxin. U għandna garanzija oħra meta ngħidu li nħobbu lill-Alla, jekk inħobbu l-proxmu bħalna nfusna. Għalilna ċar Ġesu, dak li għamiltu ma' wieħed mill-iżgħar fost ħuti għamiltuh miegħi. Issa jekk għamilna tajjeb għamilnah lill-Alla. U jekk għamilna azzjonijiet ħżiena, jekk ngħixu f'ċerta mibeda, f'ċerta erja, f'ċertu ġlied u l-bqija dawn in-nuqqasijiet kollha lejn l-imħabba tal-proxmu, inkunu tra virgoletta anġli tax-xita. L-għażla fidejna. Alla ma jrid il-ħadd l-infern, Alla jrid il-kulħadd il-ġenna. U lil kulħadd jagħti it-triq, id-direzzjoni sewwa ċara biex il-ġenna huwa ikun pajjiżna. Hekk tallimna l-Knisja. Issa jekk aħna ma nagħtux widen għall-kelma tal-Alla li l-Knisja xxandrilna, nistgħu nkunu fuq dawk tax-xelluk. Imma jien naħseb nixtiequ nkunu fuq dik tal-lemin, għax għalhekk qegħdin hawnhekk, għaliex hekk nemmnu u hekk nixtiequ, imma għandna wkoll il-mezzi tal-għajnuna tal-Alla biex ngħixu fit-triq it-tajba li twassalna għal għandu. U għalhekk ejja ħuti f'dan iż-żmien kif smajna u issa huwa żmien it-tajjeb.
Smajna wkoll fis-salm responsorjali li l-kelma tal-mulej hija spiritu ħajja. Ara kemm hija importanti li nisimgħu l-kelma talla kuljum, speċjalment aħna li niċċelebraw il-qudiesa kuljum. Dan huwa don li kellna d-dawl tal-kelma talla, li kellna din il-kelma li turina u timlina bit-tama li Alla ħabna u jridna nkunu miegħu kemm hawnhekk u kemm fil-ġenna. Ejjew nafdaw fih u wkoll ngħidu hawn hemm mulej biex nagħmel il-preċetti tiegħek, il-kmandamenti tiegħek, il-kelma tiegħek, l-imħabba tiegħek. Jekk ngħixu hekk għandna l-garanzija tal-ġenna il-pajjiżna. Ħuti eżis, issa huwa iż-żmien it-tajjeb, issa huwa jum is-salvazzjoni. Nitolbu lill-Alla biex nilqgħu il-grazzja tal-fidwa billi nitħarġu fl-emejjel tal-ħnina maħutna u aħna u ntennulu. Ftakar fina mulej għax aħna ulidek, ftakar fina. Għal dawk l-insara li qed joffru ħajjithom għas-servizz diżinteressat tal-foqra u tal-morda, l-aktar f'pajjiżi tat-tielet dinja, nitolbu. Għall-istituzzjonijiet tal-ġustizzja biex fis-servizzi li joffru lill-komunità ċivili għedu qabel kollox il-ħarsien tad-dinjità tal-persuna umana moħluqa minn Alla, nitolbu. Għal dawk li jinsabu fil-ħabs biex meta jerġgħu jakkwistaw il-libertà ikunu iffurmati bħala ċittadini onesti u responsabbli, nitolbu. Ninaqdu mal-Kattolċi u mal-Insara kollha fit-talb għall-Papa biex ikompli jagħtina tagħlim u eżempju tajjeb biex ninsrabtu dejjem mar-rida u l-proġett ta' Alla, nitolbu. Għalina li din hawnhekk preżenti f'dan is-santwarju u dawk kollha li qegħdin isegwuna bil-mezzi soċjali biex ilkoll flimkien ngħixu dan ir-Randan fi spirtu ta' servizz lejn ħutna fil-bżonn, l-aktar b'emejjel ta' karità mal-foqra u l-bidunjusi, nitolbu. Permettu li talba bit-Taljan. Fratelli e sorelle, lasciamoci guidare dalla parola di Dio che è vita e verità, perché possiamo vivere questo tempo di Quaresimo secondo il volere di Dio, perché la nostra destinazione, la nostra città è il paradiso. Lasciaci, Signore, camminare sulla tua parola. Preghiamo, nitolbu. Ftakar fina mulej għax aħna irresqu wkoll it-tal personali tagħna. Mulej, ħenna lina u lidek li nerfu għajnejna lejk sit twajjeb tagħna u fawarna bid-doni ta' mħabba u ta' maħfra bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħoljen kollu. Għax fittu bitek tajtna dan il-ħob ta' din nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jisralina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-inma u l-inbit nieħdu sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħoljen kollu, għax fit-tubita jtajtna dal-imbit li nofrulek,
frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Itolbuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Mister li jista' kollox. Il-qamu lej din l-offerta li bil-qima kollha qegħdin nagħmlulek u għamel li bil-għajnuna tal-grazzja tiegħek hija tqaddes il-ħajja tagħna u taqlamna il-maħfra u l-ħnina bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfu qlubna l-fuq. Niżukħar l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira tas-sew mulej mis-sera Addis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna, li dolodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax int ta' kull sena li l-fidili tiegħek joġbok tagħtihom li jitnattfu f'ħajjithom u jistennew bil-ferħ il-misteru tal-għid biex bħeġġa akbar jagħtu qima lilek kif inhu dmirhom jgħixu aħjar is-sagramenti li bihom twildu mill-ġdid u hekk jitwasslu għall-milja tal-grazzja ta' wliedek. Għalhekk mal-anġu l-qaddisin intennu l-innu ta' glorja tiegħek u ngħidu bla għeda Addis, Addis, Addis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismawetu l-art mlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-oli tasmawet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, fil-oli tasmawet. Addis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Għaddes għalhekk li tolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dam ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata mhux minn rajħ ibati, ħal ħobs, ratt il-ħaj, qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal kalċi reġerat il-ħaj tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, kull darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi, nħabbru l-mettijek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-awment ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajr, għax għoġbuk tilgħana hawn quddiemek biex nagħduk. U miċ-ċokontani tolbu l-Ispirtu Santi għadna f'ġisewwiet li jinna nieħdu sehem il-ġisew id-dam ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaq fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministru u l-poplu li jint ksibt għalik. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Johnny Enriquez u Ernest Day li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn did-dinja. Ftakar ukoll f'dak ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Daħħal il-mejtin kollha fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi mqazzhom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apposti, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem.
ejjew flimkien nitolbu kif jallimna Ġesu. Missirna li inti fis-smawet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jidha fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dubitna bħalma nafru l-min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fid-diġri iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjiba tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek inħallilkom islem, nagħtikom islem tiegħi. La tħares lejn id-dnubet tagħna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slem u laqda li int trid fiha, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarbu bihom ikun jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf tal-Alla mulej Ġesu Kristu. Danu Ġesu li ħobna, danu l-ħaruf tal-Alla li jneħħi d-nubet tad-dinja. Ħejni naħna l-mistidna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna l-ħajja ta' dejjem. poplu tiegħi, tgħidli fiex ħadd jinqastek jiena. Għalik jien ġejt imsħallak, dur lejja mill-ġdid qalbek sobjina. Il-leġitu riċtek u sħalfajtek, fid-desert bil-manna jina tmajtek, għal-mewt jikun dannajtni, ma sħalik inti sħallabtni. O poplu tiegħi, tgħidli fiex ħadd jinqastek jiena. Għalik jien ġejt imsħallab, dur lejja mill-ġdid qalbek sobjina. Kellek bżonn xi ħaġa u ċħattilek, għalija kont tibni u jien missierek, bil-ħanezza ftat li ġenebjek, lejn tħajtek l-aħħar tar ta' denni. O poplu tiegħi,
Edli fishatin astekina Arik injeitin skala Dur leia mirjdi Rexobina Nadoraw ko Ġesu imberkuk. Gloria l-Missier li benu l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bedu staw dejjem, għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu. Għamel mulej li din it-qarbina mqazza tkun għalina għajnuna ta' salvazzjoni, kemm fil-ruħ u kemm fil-ġisem, biex bil-grazzja tiegħek il-fejqan ta' ruħna ikun sħiħ bi Kristus Sidna. Qabel nirċievu l-barka tal-aħħar, ngħidu talba lil Madonna ta' Pinu biex tħarisma biex f'dan iż-żmien tar-Randan insaħħu iktar ir-relazzjoni ta' mħabba ta' karità bejn ħutna, speċjalment b'sens ta' konversjoni, sens ta' ubbidjenza għall-kelma ta' Alla. Ngħidu flimkien. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, milkejn fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina metimmi, issa fis-sija tal-mewt tal-Ammen. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. L-għodwa tajba lil kulħadd. Il-modesta Pinu infirxet id-dija li tixet imħabetek u metana Marija. Ave, Ave